Komunitajiet Kreattivi huwa l-isem ta' fond ġdid bil-għan li jinkoraġġixxi l-għaqdiet volontarji biex joħolqu proġetti mal-komunità. Dan tħabbar l-erba' filgħodu permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet fl-oratorju ta' San Giuseppe fil-Birgu, post li huwa memorja tal-komunità ġirbija. F'dan il-fond qed ikunu investiti 100,000 euro għal proġetti li jridu jsiru f'perjodu ta' sena bejn Ġunju ta' din is-sena u Ġunju tas-sena d-dieħla. Kull proġett li se jintgħażel jista' jibbenifika minn massimu ta' 5,000 euro. Tony Attart, id-direttur strateġiku tal-Kunsill Malti għall-Arti, qal kif din l-inizjattiva hija parti mill1,300,000 euro ta' fondi pubbliċi iddedikati lill-arti u l-kultura. Fisser kif dan il-programm ta' fondi huwa parti mir-ristrutturar li qed isir fih dan l-istess Kunsill. Dik il-parti marbuta ma' strateġija, ġifieri l-maniġjar tal-fondi li ħajkunu kollha ċentralizzati, kif ukoll il-parti tal-festivals huwa d-direttorat għalih li organizza l-festivals il-portfolio nazzjonali. Bħalissa hemm ukoll għaddej fil-proċess legali anke fil-Parlament fejn qed titfassal anke l-aħħar fażijiet tista' tgħid tal-implementazzjoni tal-liġi illi tagħti d-definizzjoni aktar ċara ta' x'inhu r-rwol tal-Kunsill Malti għall-Arti. Permezz ta' dan il-programm ta' fondi, il-Kunsill mistennija għajnuna finanzjarja lil min tal-inqas 20 proġett ġdid li jkunu żviluppati fix-xhur li ġejjin. Wara dan il-programm mistennija ssir it-tieni sejħa f'Ottubru li ġej. Il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici stqar li din hija l-ewwel darba li dawn il-fondi se jamministrom il-Kunsill Malti għall-Arti, xi ħaġa li għandha toħloq aktar trasparenza, kontabilità u aċċessibilità f'dan is-settur. U stqar li fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jitħabbar ukoll fond għall kunsilli lokali biex jgħinhom fl-attivitajiet kulturali li jtellaw.